Komplit toħroġ ċara d-differenza bejn iż-żewġ partiti ewlenin bejn min irid li l-pajjiżna jimxi l quddiem u min irid jieħu l-pajjiżna lura. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio fid-dawl tal-emendi fil-liġi tal-IVF fejn fuq naħa hemm Gvern Laburista li mexxa l-emendi skont kif wiegħed b'mod ċar qabel l-elezzjoni u Oppożizzjoni Nazzjonalista li qalet li trid treġġa' lura dawn il-bidliet. Differenzi l-kbar jkunu f'punti bħal dawn. Fejn wara li l-pajjiż ikun għamel progress, għandna oppożizzjoni qed tgħidilna jien irreġġa' l-arloġġ lura. Jien irreġġa' l-arloġġ lura, jien ma nħallix di proċedura bħal din tkun available għal daqstant nisa. Li ma nħallix li proċedura bħal din issir mingħajr diskriminazzjoni. Il-Prim Ministru tenna li fil-waqt li ma jiddubitax f'min ġenwinament ma jaqbilx, jittama li dawn ma jiddubitawx il-ġenwinità ta' emendi biex ibatu inqas nisa u tkun eliminata diskriminazzjoni bejn nisa jew koppji differenti. Innota kif din mhux l-ewwel darba li l-Oppożizzjoni qalet li se treġġa' lura emendi imdaħla minn dan il-Gvern. Ewlenija fosthom il-bidliet li saħħu l-ġlieda kontra l-vjolenza domestika u l-mizzija lif lil koppji li jagħmlu l-IVF. Dwar is-sentenza mill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja dwar l-insib, il-Prim Ministru innota kif il-Partit Laburista tħobbu jew tobodu dejjem iwettaq dak li wiegħed. Jew ħaniġi hawnhekk u noqgħod ngħid ħaġa li ma tistax issir. Bħalissa l-unika ħaġa nista' ngħid huwa qed tiġi eżaminata s-sentenza. Sentenza li hija qiebsa ħafna fil-konfront ta' Malta, neżaminawha sewwa u nimxu fuqha li hu żgur li huwa li ma nistgħux niksru l-liġi. Il-Prim Ministru innota li kemm ilu fil-Gvern dejjem fetaħ l-istaġun tal-insib u dan il-Gvern għamel dak kollu possibbli u ħadem mal-FKNK li r-reazzjoni tagħhom uriet li l-Gvern aġixxa b'mod korrett. Issa, żied jgħid kif dejjem għamel mhu se jitħaq b'ħadd u l-Partit Laburista qed ikun ċar u lin-nies jgħidilhom biss dak li verament jista' jsir.